F'dawn l-aħħar 5 snin kien hemm 239 tifel u tifla li jingħataw digriet ta' permanenza, jiġifieri stabbiltà fil-familja b'kura alternattiva mill-ħruġ tal-liġi ta' protezzjoni tat-tfal. Dan fil-waqt li 20 tifel u tifla minnhom ġew adottati. Brabta ma' din l-aħbar One News tkellem mad-direttur tad-Direttorat tal-Kura Alternattiva fi ħdan il-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali Remenda Grek fejn stqarret li dawn is-sitwazzjonijiet jinkludu każijiet fejn il-ġenituri qataw il-kuntatt mat-tfal jew il-ġenitur ewlieni ġie nieqes. Dan ifisser li allura ma jkun hemm l-ebda ċans ta' reintegrazzjoni. Sitwazzjoni oħra li tista' twassal biex it-tfal jibqgħu jingħataw kura alternattiva hija nuqqas ta' progress irreġistrat mill-ġenituri fejn hemmhekk id-direttorat jippreżenta quddiem il-Qrati ta' Malta l-importanza li dawn it-tfal jingħataw permanenza u serħan tal-moħħ li ser jibqgħu jgħixu mal-carers stabbiliti tagħhom. Fil-fatt intqal ukoll li meta t-tfal ikollhom ambjent stabbli dan jgħinhom biex jiżviluppaw sens ta' sigurtà u stabbiltà u għalhekk jiffurmaw relazzjonijiet b'saħħithom ma' dawk li jieħdu ħsiebhom u jħossuhom parti minn komunità.